You are not fit for purpose. Id-deputat Konrad Mizzi informa lill-Speaker tal-Kamra li se jibqa' jżomm is-siġġu tiegħu fil-Parlament. Fi kliem sempliċi l-eks Ministru Laburista issa sar deputat indipendenti. Fitra lill-Speaker Anġlu Farrugia, Konrad Mizzi stqar li se jibqa' juri l-lealtà lejn il-Partit Laburista fix-xogħol parlamentari tiegħu u bil-vot fil-Parlament. U insista li l-mira tiegħu hi li jibqa' jagħti l-kontribut lejn l-iżvilupp ekonomiku u jibqa' jagħti kontribut fil-politika fejn se jkompli jkun il-vuċi tal-kostitwenti. Fl-ittra imkien ma ċaħat l-iskandlu miljonarju tal-Montenegro fejn wara dan id-dil tat-turbini tar-riħ fi żmien meta hu kien Ministru għaddew miljuni fi profitti għand il-kumpanija 17 Black ta' Jurgen Fenek. Din il-ġimgħa l-Partit Laburista keċċa lil Konrad Mizzi mill-grupp parlamentari fil-waqt li żamm lil Joseph Muscat, l-eks Prim Ministru illi kien wieħed minn ftit illi kienu jafu bid-dettalji ta' dan id-dil tal-Montenegro. Dan għaliex il-ftehim qatt ma tela sal-livell ta' kabinett. Diskussjoni fuq dak il-każ qatt ma saret fil-kabinett. Nista' nassigurak li formalment fil-kabinett dak id-dien qatt ma ġie mqajjem. Intant huwa mistenni li Konrad Mizzi jitfaċċa lura fil-Parlament il-ġimgħa d-dieħla wara li spiċċalu il-perjodu ta' kwarantina.